Fis-sezzjoni tal-lum se taraw kelba verament grazzjuża, verament ħelwa, u tgħidu di vera, ta' veru jew le, għaliex tanti grazzjuża u tanti akkwieta u kalma u llum se naraw ftit xi brid ħa nitkellmu fuq infatti ħa nitkellmu ħnejlikom mill-ewwel ħa nitkellmu dwar il-Pomeranian. Nilqa' lil dan ix-Sciberras, grazzi li jogħġbok. Nsellimlek ġewwen lilek anke telespettaturi tagħna li jogħġbhom isegwu minn ġimgħa l-ġimgħa dan il-programm. Differenti u nipruvaw iwaslu l-aħjar li nistgħu lejn it-telespettaturi tagħna. Eżattament, grazzi ħafna. U għandna magħna wkoll l-Ivan Kallejja li ogħġbu ġibilna din il-breed illum il-Pomeranian u t-tifla tiegħu u magħna Chloe. Grazzi li qegħdin magħna llum fil-programm. Mela, il-Pomeranian, kelba vet taraw hawnhekk dalwaqt orqod vera mit ħelwa u grazzjuża forsi kamera person jiffoka ftit fuqha kif qed taraw għajnejha kważi ħajingħalqu vera mit grazzjuża kif qed taraw hawnhekk. Mela, Dennis, ħanibdew ftit bħala introduzzjoni dwar il-Pomeranian. Mela, il-Pomeranian hija taqa' taħt l-Spitz. L-Spitz huma ġejjin minn naħa tal-Ġermanja bejn il-Ġermanja u Poland. Tifhem minn naħa tan-nord ta' Poland u l-West tal-Ġermanja. Nsibu ħames tipi ta' spitz jibdew mill-ikbar, mill-kixond u jibqgħu niżlin sal-miniċer li jgħidulhom il-Pomeranian. Dan huma l-iżar fl-Spitz. L-Spitz huma l-iżjed breeds antiki minnaħa tal-Ewropa, tal-Vant, fejn insibuhom minn żmien il-qedem l-Stone Age, ġifieri, però dejjem tnislu ħafna iżjed breeds minnhom matul iż-żminijiet. Ġifieri Queen Anne ħadmet ħafna fuq din ir-razza fejn ċeknet ħafna is-size fejn qabel kienu minn 12 sa 23 kilos, llum il-ġurnata nsibuhom minn 1.9 sa 3 xi ħaġa kilos. Ġifieri huma klieb żgħar ħafna hawn Malta hawn biex ngħid hawn minn jgħidulhom ħafna Pomeranian hawn problema żgħira li nixtieq niċċara ġifieri. Il-breed standard il-Pomeranian għandhom standard għalihom, mhux qed ngħid li m'hawnx Malta, m'hawn ħafna klieb li jxibħu mal-Pomeranian. Li hawn ħafna min jgħidulhom tal-lulu hawn min jgħidulhom Pomeranian hawn min jgħidulhom ħafna affarijiet. Il-biċċa kbira kienu Pomeranian fi żmien kien hawn ammont mhux ħażin ta' Pomeranian. Forsi mhux ta' kwalità ta' din il-ġurnata li għandna ħdejn hawnhekk, però dawn kienu jħaltuhom ħafna ma' long hair ċiwawa. U ħarġet din il-breed Maltija, però għad mhawx standard, jiġifieri mhix breed bla standard, tifhem li ngħidulhom tal-lulu. Li huwa kelb simili ħafna huwa kelb daqsxejn ikbar. U hija taħlita ta' bejn Pomeranian u l-long hair ċiwawa. Però mhix rikonoxxuta bħala. Però għadha mhix rikonoxxuta, ġifieri Malta nsibuhom ħafna, hawn min jgħidilhom il-long coat ċiwawa, hawn min jgħidilhom Pomeranian, hawn min jgħidilhom tal-lulu, ġifieri hawn daqsxejn ta' konfużjoni żgħira. Però mbagħad hawn min jgħidlek għandi teacup Pomeranian li dik hija mhix aċċettata. It-teacup hija xi ħaġa li vvintawha xi ħaġa tal-moda tal-lum. Breed standard ma għandhom, ġifieri inutli li xi ħadd biex forsi jinfluwenza kejlek għax din hija teacup. Inti ma kull breed standard għandek is-size minn fejn jibda sa fejn jista' jkun. Jien kellha li jkun l-ideali, ġifieri mhux ħajlek sa fejn jista' jkun xort huwa xi ħaġa li għandek iż-żomma u għandna intu għall-imħabba tagħna u xejk. Eżattament. Kif qegħdin taraw huwa kelb sabiħ ħafna, l-ispitz għandhom jiffukaw ħafna f'dan il-tip ta' coat li huma buxi ħafna. Malon ħatara dik il-guffaġni għandek il-coat joħroġ li joħroġ dejjem dritt, però għandhom ammont kbir ta' undercoat. L-għajnejn ikunu dejjem skuri ħafna, tondi, li mnieħer irrid ikun iswed u għandhom ukoll avorja żgħar ħafna għandhom dik il-full tendition u jiġu bħala scissor bite. Il-widnejn bil-kemm jidru ġa dak il-coat, però huma dini il-fuq, is-saqajn u anka ta' qudiem u anka ta' wara, u anka il-mażil tagħhom, il-coat tagħhom hemmhekk ikun qisu velvet type, ġifieri mhuwiex dak il-long coat bħal ma għandhom man-naħa ta' qoddim u man-naħa ta' ras u fuq id-demp. Id-demp jiġi lura għal fuq id-dar huwa tip ta' plam jgħidulu u għandu l-coat. Importanti li meta inti tħares lejn il-Pomeranian ħatara qisu circle. Ġifieri id-demp ħajitla u jiġi minn mar-ras għal mal għal-maliskal, għal-maddemp u jiġi forma ta' circle. Kif għatlek il-weight tagħhom huwa ta' 1.9 sa 3 kilos.
il-ħajt tagħhom ikun ta' 18 cm huwa l-ideali, però mbagħad il-breed standard it-tik plus u minus ta' 2 cm, jiġifieri under 18 cm ikun ta' disqualification fault meta inti qed tmur ġa xogħol, u jekk ikun over 22 hija l-istess ħaġa ikun disqualification fault. Disqualification faults insibu jekk juru shyness jew aggressiveness jew kellek ikun il-mail ikun one testicle jew without testicles. Il-pH fir jiġu l-affarijiet l-oħra ikunu viċin tal-standard jgħidulhom faults, però l-ebda kelb huwa perfett dejjem kollok xi ħaġa żgħira jew il-ġudge li. Però il-Pomeranian kif ngħidu huwa kelb sabiħ ħafna, huwa companion dog, ma l-FCI jaqa taħt Group 5 li huwa tal-Spitz, u mal-Ingilterra jiġi bħala it-toy dog, it-toy breeds, li ġifieri nsibu Pekinese, nsibu Boston Terrier, u affarijiet hekk. Sorry, mhux Boston Terrier, dak huwa utility, ħarġitni. Eżatt, ġifieri din ta' mat-toy dogs. Mat-toy group min-naħa tal-Ingilterra. Però l-Ġal-Amerika wkoll huma hemm ammont kbir li kien jgħid mat-top 10 tal-breeds li huwa l-iżjed popolari. Popolari mhux ħażin, ġifieri. Popolari mad-dinja kollha, ġifieri. Amerika u Malta. Aw Malta, aw Malta x'inhi bħal Pomeranian insibu. U għandek ammont kbir mhux ħafna, ma f'kull dar ħatara, però kif kont qed ngħidlek li huma l-biċċa kbira hawn min jgħidulhom Pomeranian min għax ma jkollux pedigri għalhom sa xejdu li huwa pure bred. Però nsibu ħafna minn dawn it-taħlitiet li qed ngħidlek li jgħidulhom tal-lulu li hija xi ħaġa viċin tagħhom però mhijiex il-proprja Pomeranian. Eżattament, biex tiċċara dan il-punt, dan l-aspett. Eżattament, għax edha xejn ta' grey cloud li ma li jaraw xi ħaġa simili, kulħadd jgħidilha Pomeranian, bħal meta naraw attus long hair jgħidulek Persian. Mhuwiex bil-forsi huwa Persian, jista' jkun li m'għandekx pedigree, ma tistax tajatlu eżatt bħala meta hemm xi ħaġa standard għalija mingħajr pedigree, ma tistax tgħidlu eżatt li huwa Persian, ma tistax tgħidlu li hija għall-mutlaq ma' Pomeranian. Hawnhekk għandna wkoll il-Chloe li qed iżżomm fuq għall-peri li hija kelba verament grazzjuża kifet fl-introduzzjoni ta' din is-sezzjoni. U nixtieq tgħidilna Chloe, x'tip ta' karattru għandha Peri? Peri hija kelba sabiħa u tħobb tilab magħna u friendly ħafna, jiġifieri mhux ħadd toqgħod tikdmek ħadd toġi ħdejha. Tħobb tilab magħna u mhijiex ħadd toqgħod tkalma u ħadd toqgħod tagħmellek l-istorbju. Jekk tgħidilha torqod u daw tirba ħafna xew sa dedi u nħobb inkun hemm biex nara kelba tirba. Verament grazzjuża Peri. U naf li ovvjament edha verament kalma fuqek u xejk verament ħobbok lilek tidher. Mhux veru, eżattament. Ħana diftik tista' fuq lejn Ivan. Ivan, din it-tip ta' kelba, il-Pomeranian, naf li għandha bżonn ħafna grooming u xejk il-fatt verament miżmuma tajjeb. Nixtieqek tispeċifika naqa dwar il-grooming li jsirilha. Din hija kelba ġibnija minn Russja, l-owner tagħha Sandro Francesca Bonit. Taw il-fiduċja fija li jiena noħsib din il-kelba. Tlajt seminar barra biex nara kif għandhom jiġu kelli idea tagħhom sew, imma biex iktar titħol fid-dettall u meta taħdem fuq high quality ta' kelba tkun iktar 100% ċintame. Di tiġi kollha maqtuha bl-imqas, titkun preċiż, għax tittoħloq kif qal Denis, tittoħloq dak il-ballun li inti tara l-kelba standing fuq il-tejbil jew miexja, jisa kif tara ballun miexi, allura titt attenzjoni kbira għax intamen. Ġvinti biex tagħmel dak il-xejp ta' ballun biex ngħidu hekk qed tuża l-imqas. Dan din il-kelba jekk inti ma tigrumjaħħiex within one month titlef il-forma. Ġvinti every grooming tiddura bl-imqas biex inti dejjem tħallila dak ix-xejp tagħha. U titkun taf x'qed tagħmel preċiżament, x'kellha ma jinixx l-ikx tagħmel dak il-ballun. Kollha stages.
L-ewwel il-pos, imbagħad il-lon, imbagħad dara, imbagħad it-tejl, imbagħad kuxtejha. Jiġifieri kollox jaqgħad waħda ma' waħda. Ma tistax tibda eżempju jien naf minn rasa imbagħad tmur għall-koxxa għax ma tagħmilx xogħol sew. Tibda tiela l fuq u tkompli u taqgħad kollox ma' xulxin u hemmhekk toħloq il-forma ta' ballun l-idea li kif suppost jiġu grumjati. Peri, sorry Dennis, waqqafti. Li kont sanajdlek, issan kan naraw meta r-reġija tal-għanna r-ritratti, meta taraw l-standing tagħha, hekk tara ġifieri tara l-forma ta' ballun jew ċirku. Hawnhekk qiegħda daqsxejn il-bogħod vera, però meta nġibu qed fil-viċin tara kemm hija forma ta' circle. Qed naraw hawnhekk it-toj junior group hemm. Eżattament. Hawnhekk seminar Pariġi. Meta ltqajt l-ewwel darba ma' Peri, hemmhekk sar is-seminar fuqha infatti. Aha wkoll, aha. Hija. U minn hemmhekk bdejna l-weekend ta' wara bdejna nixxew jawa u thanks God morna tajjeb għal bdiet tirrispondi mal-ewwel għax il-biċċa kbira klib tax-shows. Meta nmorru fix-shows ma jirrispondux mal-ewwel, mhux ikun fil-karattru tagħhom li jibżgħaj il-kepja. Le, jkun qed jidra l-ambjent tal-atmosfera li nkunu fix-shows. Ġifieri jieħdu żmien sakemm jidraw l-ambjent tax-show. U speċjalment toj breeds iktar naqra iktar diffiċli għax toj breeds meta inti tħalt fir-ring qabel ma tħalt fir-ring jgħid fil-pre-ring u kien hemm klib kbar li jidħlu warajk huma tibżgħu huma ma tihomx tort bħala size ikunu iżgħar. Allura minn ma jridu u speċjalment dejl breed jekk iniżlu dembhom diġà titla' fil-forma tal-kelb. U thanks God dikinhar fil-weekend meta xew jajni għattat il-100% tagħha. U jalla nibqgħu sejrin hekk għax nġibu riżultati tajbi. Ir-reazzjoni tagħha għall-ewwel xogħol kien tajjeb ħafna. Ħafna pretendejtix ħadd tkun hekk jiena. Ma pretendix ħadd tkun hekk. Kemm juhu ħin il-grooming tagħha? Il-grooming tagħha għandek 3-4 hours. L-ewwel taħsilha, conditioner, tnixxifha u mbagħad tibda minn hemm. Hawnhekk sorry qed iwaqafkom qed torina ritratti ta' tipi ta' mqassijiet u brushes li jintużaw għal waqt il-grooming għal Pomeranian. Tajjeb ħafna. Iva, kont qed tgħid Ivan? Tiġi braxxata u mbagħad tiġi tinħasen u mbagħad minn hemm jibda l-proċedura tal-imqas tiftaħ bil-kom tajjeb u mbagħad ħalli inti tara anke l-pil iż-żejjed u tibda tneħħi l-pil iż-żejjed u terġa' toħloq il-forma tal-kelb kif kienet fil-bidu meta ġiet l-ewwel darba Malta. Tajjeb, u qed tgħid li kull xahar dan il-proċess irid isir kull xahar u importanti. Every month it is grooming. Imma jekk tagħmlu every 15 days wash and dry aħjar. Aħjar hija. Ħalli inti il-coat iżommu dejjem soft u dejjem good condition, ħalli ma jkun hemm dawk il-pil jinqasam u jkun xott. U bħala grooming fil-ġurnata, ġifieri kuljum, x'għandu jsir? Brushing. Jekk eżempju qed tibbraxxaw sibt waqfet il-brush, mhux dik il-brush li taqbad il-kelb inti bil-mod, ħalli inti jekk sibt oqda ġas ftaħta u tkompli, inti ma tridx tqattal il-kot, għax inti jekk tqattal il-kot qatt ma jkollok shape sabiħ. Ħajkollok shape mhux qiegħed sew. Eżattament. Il-kot ma jkunx qiegħed sew. Interessant immens. Li rrid ngħidlek li l-coat tagħhom il-Pomeranian għandek l-undercoat li dak ikun iżjed ħoli u għandek il-coat li huwa ta' barra li joħroġ il barra. Ġri inti dejjem titaħdem fuq żewġ affarijiet li ħażhom il-coat ta' barra dejjem sabiħ u healthy u tnaqqas jew tara skont anke temperatura għal-mod tal-kemm fis-sajf m'għażhomx ħafna undercoat għalkemm il-kelb jorik li jibda jħoss sħana u għandu sħana m'għandux air condition allura awtomatikament u jibda jwaqqalek u inti meta inti taħdem dik il-brushes u il-petne il-dead coat jgħat jinqala malajr. Jekk inti ħażhomu b'nutrition tajba u b'ambjent tajjeb ġifieri temperatura tajba li mhix kesħa ħafna waqqas sħana, hemmhekk ħażhom il-coat dejjem ideali. Ħajmut il-coat every now and then, ġifieri kuljum ħaj waqqalek id-dead hair. Allura importanti li meta għandek kelba ta' preġju bħal din bil-long coat, ħadd toqgħod tippetna
kważi kuljum l-aħjar ħaġa biex inti ma jitaqqadlekx għax anke meta jieklu jxorbu u toħroġhom u qegħdin jilagħbu hemmhekk f'ftit jew dejjem jitaqdilhom. Allura importanti jekk ikun għamla ta' kuljum toħodlok ħin żgħir u qabel tipprepara għax-xogħol hemmhekk imbagħad joħodlok iżjed ħin. Ta' min ngħid il-kuluri insibu ħafna dan il-kuluri naħa tal-orange brown, però jeżistu any shades. Ġifieri sa jkollok black and tan, suwed, ħomor anka qabbjat kollu. U anka meta jkollok anka shades li joħorġulok mill-aħmar joħorġulok ftit iswed, ġifieri any color kważi. Nispiċċa b'nota daqsxejna tajba li fin-1912 meta era it-Titanic kienu salvaw dik nhar tliet klib. U tnejn minnhom kienu l-Pomerin li kien qegħdin jaqsmu mill-Ingilterra għall-Amerika. Interessanti wkoll. Grazzi ħafna qob din in-nota, interessanti immens. Grazzi ħafna Dennis li kwoġbok terġa' tkun magħna l-ġimgħa oħra millum kellibna dwar il-Pomeranian. Interessanti immens, grazzi wkoll il Chloe li kienet magħna. U nirringrazzja wkoll il-Livan, grazzi wkoll tal-mod kif iżhom din il-kelba verament mod tajjeb. Illum tkellem dwar il-Pomeranian, isper li sibtu din is-sezzjoni interessanti u nfakkarkom qabel nagħlaq fil-Facebook page tagħna Madagascar id-dinja tal-Annimali. Fejn titlu hemmhekk tagħmlu l-kummenti tagħkom u għamlulna wkoll like ħalli tkunu tistgħu tirbħu wkoll uħud mir-rigali li din taraw ukoll fuq is-set tat-television tagħkom. Minn hawnhekk issa se ngħaddu għal sezzjoni li jmiss.